Naqraw silt oħra mill-Vanġelu ta' Mattew fejn naraw il-Ministeru ta' modrija ta' kumpassjoni illi Ġesu għandu lejna. U huma ħerġin ara ġabulu raġel mutu u indemonjat. U malli d-demonju kien mixħut il-barra, il-mutu tkellem u l-folol immeraviljaw u qalu qatt ma derek f'Iżrael. Imma l-Farizej kienu qed jgħidu bil-ħakkiem tad-demonji x'qed il-barra d-demonji. U Ġesu mar idur il-bliet u l-irħula kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom u jipproklama l-Evanġelu tas-saltna u jikkura kull tip ta' mart u kull debolizza. U kif ra l-folol tħassaru għax kienu vessati u mitluqin bħal naċ li m'għandhomx raj. Mbagħad qal id-dixxipli tiegħu il-ħsad ta' bilħaq kotran imma l-ħaddiema ftit. Għalhekk għamlu petizzjoni l sit il-ħsad ħalli jibgħat il-barra ħaddiema fil-ħsad tiegħu. Amen. Grazzi missier għal kelmtek. Kelmtek li tiċċelebra il-kobor tiegħek kif għadna kif smajna f'dan is-salm. L-emejja l-interventi tiegħek fl-istorja tal-bniedem sabiex turi l-qawwa ta' drijak, sabiex tesprimi mħabbtek lejna l-bnedmin. Kollox mulej bil-żjara bid-dera ta' ibnek Ġesu fostna. Aħna għandna tama. Grazzi missier tal-li ma tlaqtniex għal rieħna, ma lejtniex li ninġarru mal-kurrent tal-ħażen, tal-inikwità, tal-perverżjoni ta' ruħna stess, imma oġbok illi issejħilna, tilqana għandek u turina modrija. Nitolbuk għalhekk mulej biex kif aħna nisimgħu kelmtek spjegata lilna, applikata għal każ tagħna. Nitolbuk mulej biex ta' bilħaq dalgħodu tkellimna u tatina illi l-koll kemm aħna għalenija ngħidu bl-ħen wieħed x'salvatur kbir għandna. U dan tolbuh sabiex il-ħajja tagħna moralment tibqa' tgħaddi l-quddiem, tiġġedded minn jum għal jum sabiex nirriflettu il-ġmiel, l-eċċellenza u t-tjieba ta' ibnek Ġesu Kristu. Amen. Wieħed awtur Brittaniku modern darba għamel kumment u qal il-problema tal-umanità hi din. L-umanità tinsab f'salib it-toroq bis-sinjali kollha tat-traffiku imwaqqgħin mal-art. U mid-dera ekku għaliex inħarsu madwarna u naraw kemm hawn ideoloġiji jikkontradixxu l-xulxin, reliġjonijiet li ma jaqblux bejniethom, opinjonijiet diversi aħna bnajdu mit-tħmar, mit-kappestru, mit-bniedem, mit-fehma. Kulħadd għandu l-persważjoni tiegħu, kulħadd jidhirlu li għandu raġun u ma nafux fejn sejrin. Ninsabu f'salib it-toroq u m'għandniex tabelli. Il-fejn ħammorru. Ħafna nies jiġru qishom nimġienen iridu jilħqu ma' kollox, karriera, vera, għandhom l-ambizzjonijiet tagħhom, però fejn sejrin? X'inhi d-destinazzjoni tagħna? Apparentament dal qal dal-awtur huwa minnu. Ovvjament jien ma naqbilx miegħu għaliex hemm tabella. Kat-tabella hija ċara, Alla ta' bilħaq literalment indaħal fl-istorja tagħna. Indaħal, għamel intervent drammatiku, qawwi, illi ma nistgħux niskapulaw, ma nistgħux ma nagħtux kasu. Il-figura
ta' Ġesu ta' Nazaret hija figura li ma nistgħux nagħtu darna għalija. Ħafna nies jippruvaw jagħmlu, però min jista' jikkompara ma' Ġesu l-umli u l-ġwejjed illi għamel emejjel setana fostna wera bil-mirakli tiegħu, bit-tagħlim tiegħu, ġifieri kemm bl-emil u bil-kelma wera li huwa ta' bilħaq mibgħut mismewwed. Ġesu innifsu darba qal jekk ma temnunix, almenu emnu il-mirakli li qed nagħmel. Għaliex dawn l-emejjel jiġdu li l-missier batni. U darba oħra jgħid jiġdu dawn l-istess emejjel illi jiena fil-missier u l-missier huwa fija. Mela Ġesu qed jippreżenta ruħu bħala iva dak il-sinjal illi jurina f'liema direzzjoni rridu nimxu. Ħadd ma tkellem bħalu imqar l-dewwa tiegħu qalu hekk. Ħadd ma tkellem bħal ma jitkellem dan il-bniedem. L-istorja ta' Ġesu hija sinjal qawwi u inkonfutabbli fejn nifsu. Profeta setan fil-kliem u fl-emil, wettaq mirakli li ebda bniedem ieħor m'għamilhom, anke Nikodemu meta kien għadu fl-għama tiegħu, reliġjuż u qed josserva x'qed jiġri fi żmienu, għallu mallem aħna nafu li inti għalliem ġej minn għand Alla. Għax ħadd ma jista' jagħmel dawn il-mirakli qed tagħmel int jekk Alla ma jkunx miegħu. Nistgħu nsemmu diversi fundaturi ta' reliġjonijiet oħrajn, Maomettu, Konfuċju, Buddha, hemm ħafna. Però ħadd ma jikkompara ma' Ġesu Kristu. Il-rekordju dwaru għalkemm issa għaddew sekli ta' snin, però għandna rekordju awtentiku u affidabbli. Tant huwa rekordju impressjonanti illi juri li qiegħed jagħti rakkont ta' ħwejġ li ta' bilħaq ġraw fostna fuq dil-art. Illi nies illi kienu agnostiċi jew atej jew huma kontra l-Vanġelu, meta kienu sfidati biex ta' bilħaq jaqraw il-Vanġeli u jistudjawhom b'mod onest, ħafna minnhom jgħidu x-xhieda hija ta' bilħaq inkonfutabbli. X-xhieda ma tistax tagħti darek għalija. Aħna ngħidu min minna l-Maltin ma nemnux illi irbaħna l-assedju l-kbir fl-1565, vera? Kollha kemm aħna konvinti, imma x'evidenza hemm? Hemm ftit evidenza? Hemm ftit rekordi fl-istorja? L-istorja ta' Ġesu hija rrekordjata f'ħafna aktar dettall u allura għax ma nemnuhiex. Il-fatt illi hemm Ġesu ta' Nazaret. Kulħadd jaċċettallu. Jekk ma tix tidher jew tkun majjar bħala iblaħ u baħnan, ma tistax tinnega li darba fil-Palestina, tajjeb, fi żmien il-prokuratur Ponzju Pilatu, kien hemm da Ġesu ta' Nazaret li kien jagħmel eġubijiet u din mhux biss il-Vanġeli jgħiduh imma hemm rekordi oħra miktuba minn nies Tacitus, Sewtonju, Josephus u oħrajn li ħallew rekordju ta' dan il-fenomenu illi mhux biss kien maqtul imma wara 3 ijiem reġa' xoxta mill-mewt. Aktar għandna evidenza illi irxoxta mill-mewt milli għandna evidenza li Napoleon ġie Malta. Issa min minna jiddubita Napoleon ta' bilħaq veru, iva, ħadd ma jiddubita ġie Malta. Ġie Malta. Raqat nista' noħodkom fer-raqat fil-Belt Valletta. Illum hija l-Berġa ta' Kastilja. Allura
Jekk aħna naċċettaw evidenza li hija fjakka prattikament u naċċettawha. Għax ma naċċettawx l-evidenza favur dan l-intervent divin fil-ġrajja umana, intervent uniku, intervent li n-nies li kienu qegħdin f'inkontru dirett ma' da Ġesu ta' Nazaret, bit-talim u bil-mirakli kien qed jagħmel, kull darba kienu qegħdin jitbelħu, jimmaraviljaw, ma jistgħux jemmnu l-għajnejhom stess. Hawnhekk qed jgħid wara li Ġesu għal darb'oħra fejjaq dit-darba raġel mutu indemonjat, il-folol immeraviljaw u qalu qatt ma derek f'Iżrael. F'Iżrael! Meta Alla għamel tant mirakli mill-antik, fi żmien Mosè, il-kastigi tal-Eġittu, u provdilhom il-manna, u ħarġilhom l-ilma mill-blat, u rebħilhom rebħiet fuq l-edewa tagħhom, u daħħalhom fl-art tal-Kanan u għamel meravilja Alla magħhom. U n-nies Lut li kienu jafu l-ġrajja ta' missirietom qalu qatt ma derek f'Iżrael. Meta komparaw x'kien qed jagħmel Ġesu dakinhar fosthom mal-ġrajja antika tal-Lut qalu din hija xi ħaġa ta' bilħaq unika. Qatt ma derek f'Iżrael. Il-meravilja dwar Ġesu. Imma l-istorja ma taqafx hemmhekk, hemm ukoll il-malignità kontra Ġesu. Ġesu huwa figura tant speċjali, tant uniku illi joħloq kemm ħbieb kif ukoll għadewwa. Kemm dawk favur tiegħu kif ukoll dawk kontra tiegħu. Il-Fariżej illi suppost kienu jafu l-profezziji dwar il-Messija, meta rawh quddiem għajnejhom qalu bil-ħakkiem tad-demoni jixħed il-barra d-demoni. U dawn kienu qegħdin jgħiduha spiss bejniethom. Kienu qegħdin jikkonvinċu lil xulxin, illi ara ma jfitlinniex nafdaw fiha, ma jfitlinniex naċċettaw il dal-bniedem. Bil-ħakkiem tad-demoni jixħed il-barra d-demoni. Nies illi vilment kontra kull loġika, kontra kull evidenza, kienu qegħdin jopponuh. Imma fl-istess ħin kien hemm nies illi kienu tant favur Ġesu Kristu. Pietru wieħed minnhom qal mulej ant min immorru int għandek il-kliem ta' dejjem. U aħna nemmnu żguri li inti l-qaddis t'Alla. L-istess figura Ġesu ta' Nazaret, xi nies qed jgħidulu dan huwa flega, dan huwa imsieħeb max-xitan, u oħrajn qed jgħidu dan huwa l-qaddis t'Alla. Il-kontroversja illi Ġesu kien qed joħloq il-ħin kollu. Mhux biss fi żmienu sal-ġurnata tal-lum. Sal-ġurnata tal-lum Ġesu iqanqal l-eqqel emozzjonijiet fil-bniedem minħabba fih iva kien hemm disgwit, dibattiti minn kollox. Minn kollox. Għaliex din id-differenza fl-opinjoni dwar l-istess bniedem Ġesu? Għaliex? Għaliex il-qalb umana hija tant imħasra. Il-qalb umana illi tażel illi tagħmel lilha nfisha kif naraw fil-każ tal-Fariżej. Fariżej kienu nies intelligenti, kienu nies l-Iskrittura jafuha. Kienu nies li jiftaħru li huma reliġjużi, illi għandhom ċertu tjieba ola minn tan-nies komuni. Illi kienu infatti kienu jgħidulhom in-nies komuni huma s-saħtjati, ma jafux il-liġi. Imma aħna nafuha u nobduha. Dawn in-nies jikkonkludu kontra kull evidenza illi Ġesu huwa flega max-xitan. Din hija inkredibbli imma hija vera. Mhix kwistjoni ta' kemm inti intelligenti, ta' kemm inti erudit, ta' kemm għandek edukazzjoni. Mhux hekk li ddeċiedi x'ħad tkun il-fema tiegħek dwar Ġesu. Meta Marija u Giuseppi ħadu lit-tarbija Ġesu,
fit-tempju biex jiddedikaw il-mulej. Kien hemm raġel xieħ, Simeon, illi mar fuqhom ħadu f'dirajh lil Ġesu tarbija ta' twelid. U dar lejn Alla qallu issa ħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem. Għax għajnej jaraw is-salvazzjoni li inti batt għal popli kollha. Dawl biex idawwal lill-ġentili lilna ġifieri u l-glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Iżrael huwa speċjali għaliex minnu ħareġ il-Messija. U Simeon jaraf dan, ibierek il-Alla, u mbagħad idur lejn Ommu Marja u jgħid ara. Dit-tarbija. Dan huwa appuntat għal waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael u bħala sinjal oppost. Bih ħajkun hemm nies illi jaqgħu u nies illi iqumu. Nies li jsibu l-barka fih u nies li minħabba fih se jispiċċaw f'diżastru personali għalihom. Huwa sinjal oppost, huwa sinjal kontradett, huwa sinjal kontroversjali. Ġesu huwa sinjal kontroversjali. In-nies imeruh, xi wħud iħaddnuh għalihom u ovvja minnu ovvja. Tumas meta rah imqajjem mill-mewt, imur fuqu, Ġesu qallu daħħal subajk fil-marka tal-msiemer, idek fil-kustat tiegħi. U Tumas qallu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. U Ġesu laqa dik il-qima tiegħu għax hekk hu ta' bilħaq. Però oħrajn jikkontradixxu lil Ġesu. Jikkontradixxu Ġesu. Għaliex jagħmlu hekk? Il-qalb umana. Il-qalb umana hija mqarqa. Apparti minn hekk ħafna nies ifittxu l-fama u prestiġju tagħhom, ma jidux jitilqu minn dik il-pedestal ta' popolarità tagħhom. Il-Fariżej kienu dawk it-tip ta' nies. Għajfa li kien il-perċimes tagħhom darba tawhom parir għallhom jaqblilna li bniedem wieħed imut għall-poplu kollu. Ġifieri b'mod diplomatiku qed jgħidilhom isma' noqtluh dan Ġesu, noqtluh neħelsu minnu. Ma mhux jiġu r-Rumani joħdulna l-post tagħna, jkeċċuna l-barra. Ħafna nies jirraġunaw hekk. Jaraw propju issa xiber imneħirhom. Li ma mmorrux nitilfu postna u l-prestiġju tagħna u l-popolarità tagħna. Frattan Ġesu jgħid min x'jaqbillu l-bniedem jirbaħ id-dinja kollha biex imbagħad jitlef ruħu. Għal boħra, bniedem illi tkellem bħal ma qatt ebda bniedem ma tkellem. Qed jurina il-valuri eterni. Il-valuri illi ma jispiċċaw qatt. Għaliex għax il-fama llum għandek għadha m'għandekx vera? Flus llum għandek għadha m'għandekx. Saħħa llum għandek għadha m'għandekx. Imma il-valur ta' ruħek x'jagħti il-bniedem biskambju għal ruħu? Għalhekk dawn il-Fariżej illi għamew lilhom nfushom it-tabella ma qiegħda, it-tabella hija ċara. Imma jista' jkun li t-tabella tant kienet flol il marawiex, jista' jkun. Jista' jkun li tant tiddi dit-tabella illi għamxitilhom għajnejhom, jista' jkun. Imma naħseb jiena it-tabella hija magħna. Emmanuel. it-tabella jisimha Emmanuel, Alla magħna. U d-direzzjoni it-tabella tagħtina ċar. Jienu għat-triq. Ħadd ma jiġi il-missier li fbija. Għajlu li min tkellem hekk minn fost il-bnedmi? Min tkellem tat-tip ta' diskors? Illi għajt esklusivament jekk xi ħadd trid jasal għand Alla u jkun milqu minnu huwa permezz tiegħi. Jienu għat-triq. Alright, ninsabu f'salib it-toroq, kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu, kulħadd għandu r-reliġjon tiegħu, kulħadd għandu l-filosofija tiegħu, u Ġesu qed jgħid
Jien u it-triq. Ħadd ma jiġi għand il-missier li f'permezz tiegħi. Però dawn il-Fariżej kienu determinati illi ma jemnux. L-evidenza mek qiegħda, ebda raġunament, ebda fatt, ebda evidenza ma tgħin nisek. Vera jew le? Tista' dak li jkun tagħmillu lil ma jisfen, kif ngħidu bil-Malti, illa xorta waħda ma tikkonvinċiex. Il-mirakli nfushom kienu numerużi, kienu pubbliċi, kienu konfutabbli, ħadd ma seta' jmerjhom, ħadd ma seta' jmerjhom. U allura li waslu biex jagħmlu kienu li jiġdu is-sors tagħhom. Il-mirakli vera di jiġru, vera qed jagħmilhom, però qed jagħmilhom bis-saħħa tax-xitan. Tista' il-moħħ tal-bniedem kapaċi jkun mawweġ daqshekk, kapaċi jkun pervers daqshekk. Astaħloma. In-nies aħna smajna bl-unikorni dawn il-żwiemel mitiċi ma jeżistux li għandhom il-qarna u hekk. Qed tifhem. In-nies ma jobodux l-unikorni u l-fairies u t-trolls, dawn nafu li ma jeżistux vera. In-nies ma joboduhomx dawn għax ma jeżistux. Tagħmel sens? Tobod xi ħaġa għax ma teżistix? Tagħmel sens? In-nies ma jobodux l-unikorni u l-fairies u t-trolls għax ma jeżistux. Impossibbli tobod xi ħaġa la darba ma teżistix. L-atej, ġifieri n-nies li ma jemmux f'Alla u jiddikjaraw li ma jemmux f'Alla. L-atej jobodu lill-Alla għax isma' kliemhom u diskorshom. Għandhom odju, għandhom rusa, għandhom avversità. L-atej jobodu lill-Alla għax difatti jeżisti. U Alla għamilha ċarissima li jeżisti. Bibnu stess. Illi mexa mana u fostna fuq l-art. Jiena insostni hemm ħafna argumenti filosofiċi favur l-eżistenza tal-Alla. Ħafna. Però l-ikbar argument huwa il-fatt storiku ta' Ġesu ta' Nazaret. Ħares lejh, ikkonsidrah, ara x'inkiteb dwaru, ara x'għamel, ara x'qal. Il-qawmien gloristihom minn bell-imwiet u ma jibqalek ebda dubju li Alla jeżisti. Ma ħallux l-atej jimpressjonawna. Aktar ma jgħidu kontra Alla, aktar qegħdin juru li fil-qiegħ ta' qalbhom jeżisti dan Alla li tant joboduh. Jeżisti ta' bil-ħaq. Qed tifhem. Mela, min ma jċilqa l-Evanġelju, min ma jċilqa l-evidenza, ma tistax iġġielu. Iżda f'salib it-toroq huwa indikat ċaru tont f'liema triq imissek timxi. L-evidenza ma qiegħda. Il-xjentisti, l-astronomi jgħidulna illi x-xemx hija mbegħda mid-dinja madwar 93 miljun mil. Tista' tgħid temmen dal-merijiet? Jiena nemmina. Għaliex rajta fl-enċiklopedija mhux waħda jew tnejn. Meta kont l-iskola l-għalliem għallimieli din. Qed tifhem. U jekk tagħmel ir-riċerka, jekk inti flok ma tiċħad l-evidenza, tagħmel ir-riċerka turi li hemm kunsens bejn l-esperti illi iva id-distanza bejn id-dinja u x-xemx hija ta' 93 miljun ruħ. 93 miljun mil. Frattant inti xorta waħda tista' tgħid ma tarax. Vera? L-evidenza favur Ġesu hemmhekk qiegħda, aqra fil-Vanġeli. Ma tgħid dak mhux in-nies kitbuha. Ġifieri li kitbu n-nies fl-antik fil-passat ma jgħodx.
Il-gazzetta li ħaġet dal-għodu ma toċ, ġifieri. Dik nies kitbuha. Jkunu sensibbli. Jkunu nies għall-inqas li nużaw l-intelligenza li għandna. Di sabiħa wkoll. Min studja l-kimika jgħidilna illi f'din it-tazza għaw żewġ partijiet idroġenu u parti ossiġenu. Tgħidli kif nidin? Ma tarax. H2O. Li flimkien żewġ partijiet u parti waħda jagħmlu ilma. Tgħidli tgħid xmerijiet. L-evidenza hekk ix-xjentisti ilhom jgħidu ħafna din kollha kemm huma jaqblu bejniethom u inti xorta tista' tgħidli tgħid ċuċċati. L-evidenza mek qiegħda x'tagħmel bl-evidenza wieħed jilqaħħa jekk huwa bil-għaqal. Aħna nilqgħu l-evidenza favur Ġesu Kristu il għaliex weħidna il-qalb tagħna hija bħal tal-Farisej. Weħidna bħal tal-Farisej. Imħolli weħidna ngħidu imma bl-illuminazzjoni tal-Ispiritu Santu naraw verament l-identità vera ta' Ġesu. Ġesu kien oppost, kien kontradett, frattant il-Ministeru ta' Ġesu ikompli. Ġesu baqa idur il-bliet u l-irħula kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom u jipproklama l-Evanġelu tas-Saltna u jikkura kull tip ta' mart u kull debolizza. Baqa minkejja li pruvaw jintimidaw, minkejja li pruvaw jopponuh, Ġesu mhux infixkel jew intimidat. U l-istess ħaġa rridu nagħmlu aħna. Kemm hawn oppożizzjoni għall-Kristjaneżmu Bibliku qegħdin ngħidu aħna, għax il-Kristjaneżmu diluted bil-filosofija moderna, bil-psikoloġija moderna u ma jibqax jingħara, dak huwa popolari, ovvja. Tifhem, ma ħajorqod il-kuxjenza ta' ħadd. Ma l-Kristjaneżmu Bibliku qegħdin ngħidu, tifhem, ma rridux nintimidaw ruħna, Ġesu baqa jgħallem, baqa jdur il-bliet u l-irħula, baqa ixandar l-Evanġelu tas-Saltna. F'okkażjoni oħra qal f'dak il-ħin stess, infatti resqu fuq xi Fariżej u qalulu muru jitlaq minn hawn għax Erodi rid joqtlok. Qed jippruvaw jintimidaw vera, qed jippruvaw jgħalqulu ħalqu. U qalilhom morru jgħidu dak il-volpi. Ara, nixħet il-barra d-demoni u nwettaq tfejji illum u għada u t-tielet jum nilħaq lan tiegħi. Madankollu jeħtieġ li nivvjaġġa illum u għada u pitada. Għax mhux possibbli l-profeta jintilef barra minn Ġerusalemm. Ġesu qed jgħidilhom isqa' naf illi ħajti se tispiċċa f'Ġerusalemm. Ġerusalemm il-belt illi kienet ħanejdu hekk il-kapitali ta' Iżrael, kienet il-belt li kkundannatu. Fratan Ġesu jkompli l-qadi itineranti tiegħu, idur minn post tal ieħor, ħidma li tinvolvi strapazz, enerġija, bżulija, u bħalu miegħu iridu naħdmu aħna x'vera, aħna ħaddiema flimkien miegħu. Jekk nisejħu dix-xipli ġifieri jridu nagħmlu x-xogħol li qed jagħmlu. Kelma ta' tfejjieq, meta aħna ngħaddu l-Vanġelu qegħdin nagħtu t-tama lin-nies li jinsabu f'dan salib it-toroq u ma jafux fejn jaqbdu jmorru. Qegħdin jaqbdu ma liġ kan tibna li jsiru, li jsibu, forsi iħadnu xi tama. Irridu nkomplu dan is-servizz ta' proklama, tagħlim dwar is-Saltna tal-Alla, li Alla għandu mhux biss iljett imma u nnifsu jfittixna biex jirrenja fuqna. Biex jaħkem fuqna, biex jigverna fuqna. Din hija t-tema prinċipali li ġie Ġesu biex ixandar. U ministeru kif naraw li kien komplimentat bil-fejqan fiżiku. Ġesu ma fejqx il kulħadd, laqas illum ma nippretendu li fejjaq lil kulħadd għaliex din hija l-qagħda tagħna. Alla jridna li nduru lejh indiema bit-tama bil-weda infallibbli tiegħu li iva għada pitada ifejjaqna holistikament fir-ruħ u fil-ġisem. U Ġesu ta' prova li kapaċi fejjaqna fir-ruħ u fil-ġisem bil-fatt li fejjaq l-omja
tzopop, torox, muti, għajja min nies mill-mewt. Għad jasal jum iva, il-Bibja titkellem ċar fuq hekk, għad jasal jum fejn ma jkunx hemm aktar tnejjit u biki u vistu u mart. Jasal il-jum fejn il-professjoni tat-tobba tispiċċa. Ma jkunx bżonna. Laqas il-servizzi tal-funerali. Ġesu tana l-ewwel indikazzjoni ċara li dan huwa l-pjan tal-Alla. U hu nnifsu huwa l-garanzija għal dal-pjan tal-Alla mibdi fi żmien bil-twelid, il-passjoni u l-irxoxt tiegħu dak il-pjan ma jistax ifalli. Frattant Ġesu qed juri modrija. Ġesu ġie għax propjament jadirna fil-qagħda tagħna. Kif ra l-folol tħassarhom għax kienu vessati u mitluqin bħal naċ li m'għandhomx raj. Dik is-sitwazzjoni ta' naċ li m'għandhomx raj. Naċ li għal darb'oħra ħanarġa' ngħid jinsabu f'sali bit-toroq bit-tabelli tat-traffiku kollha moqqajma l-art. U mhumiex jaraw it-tabella waħda ġenwina korretta illi hemm. Mhumiex jarawha. Naċ li m'għandhomx raj. Ħafna annimali jgħixu waħedhom, ikampaw waħedhom. In-naġa hija waħda minn dak il-ftit annimali hija maħluqa biex il-bniedem jieħu ħsiebha. Naf li hemm in-naċ tal-aħrax dak tal-muntanji mountain sheep, naf. Imma in-naċ li nafu bihom aħna, qed tifhem, mhix kapaċi tgħix waħedha. Aħna m'aħniex kapaċi ngħixu mingħajr Alla. Jidrilna li kapaċi. Imma mek qed turi kemm int naġa. Aħna l-koll jgħid Eżajja, il-koll bħal naċ intlifna, kulħadd sejr għal triqtu. Imma l-mulejta fa' fuq il-ħażin tagħna l-koll. Il-modrija ta' Ġesu tilħaq il-qoċċata tagħha billi volontarjament minn rajħ ta' ħajtu jiena rajt tajjeb. Rajt tajjeb jgħid ħajtu għan-naċ tiegħu. Mhux biss fejjaq, għax dak il-fejjaq anki temporanju. Raġel għami ir-reġa' rċieva d-dawl, sabiħ tajjeb. Imma x'ingħidu li fejjaq irruħek? Illi għalkemm id-dubit tagħhom ħomor bħal iskarlat isiru bojot bħal silġ bid-demm mxerret tiegħu fuq is-salib. Hemm hija l-apiċe, il-quċċata tal-kumpassjoni divina, tal-ħnina tal-Alla lejna, li meta konna għadna midinbin Kristu miet għalina. Huwa fatt storiku. Il-simpatija ta' Ġesu tibbrilla. Mhix qed ngħid Ġesu simpatiku, għaliex ħafna nies ma rawx simpatiku, infatti daru kontrih bir-rawa f'ħalqhom kontrih. Ġesu simpatetiku. Ġesu simpatetiku. Maż-żgħar u mal-kbar, man-nisa u l-irġiel, mal-foqra u l-on, mal-intelligenti u nies bla skola, Ġesu huwa simpatetiku. Ġesu darba ħares lejn Ġerusalem mill-bogħod u qalu Ġerusalem, Ġerusalem. Int li toqtol il-profetu tħaġġar il dawk mibgħutina. Alla bagħat nies li kienu jippuntaw f'din dinja triq. Dinja triq, imxu fija, dinja triq. U nies kienu joqtluhom. Kemm sikwit xtaqt niġma tfal tiegħek flimkien bħalma roqqa tiġma l-flieles tagħha taħġu nħajja u ma riddux. Din hija s-sitwazzjoni tal-bniedem illi jrid jagħmel fattieħ. Irid jagħmel fattieħ. Mhux lest illi ikun miġbur għall-irdoss tal-ħniena u l-kumpassjoni tagħna. Frattant Eżajja kien profetizza minn qabel x'kellu jiġri, illi Alla kellu jibgħat Messija illi jissimpatizza magħna. Kien disprezzat jgħidilna u abbandonat mill-bnedmin bniedem tad-dwejja u mitla tal-għali. Bħal wieħed li minnu n-nies taħbi wiċċa kien iddisprezzat u aħna ma stmajniex. U għadha sal-lum, vera? Hemm nies li iva jiġru lejh għar-rifuġju u jsibu l-ken ta' ruħhom fih, imma hemm nies ukoll li jiddisprezzawh. Minna raġuni. Baduni għal xejn Ġesu jgħid. Il-kwota s-salmi miktubin dwaru. Baduni għal xejn.
baduni bla raġuni valida. Kif tista' tobgħod? Xi ħadd illi huwa deskritt illi għandna saċerdot illi kapaċi jissimpatizza ma' djufijietna. Wieħed li bħalna kien imġarrab f'kollox frattant mingħajr dnub. Mhux biss huwa bħalna umana, imma meta kien imġarrab baqa' ma waqax biex ikun jista' jgħin lilna niksbu suċċess. Il-ħniena talla. Thomas Watson, il-Puritan jgħid hekk, nistgħu nisfurzaw lil Mulej biex jikkastigana, vera? Għax hekk inti tibqa' tgħix fin-nuqqas tandiema, lil Mulej tisfurzah biex jikkastigak. Nistgħu nisfurzaw lil Mulej biex jikkastigana, iżda qatt m'għandna għalfejn nisfurzaw ħobna. Provaw f'muha. Qatt m'għandna għalfejn nisfurzaw ħobna għax Alla jħobbna minnu nnifsu, min natura tiegħu. Min natura tiegħu. Id-difett huwa fina, l-istinazzjoni ta' qalbna. X'ħassra Ġesu wera lejn ħadd ieħor. U aħna għandna nagħmlu l-istess. Jekk aħna ta' bilħaq segwaċi tiegħu. Il-Kristjaneżmu matul is-sekli storikament huwa r-reliġjon li turi kumpassjoni lil proxmu, lin-nies illi tagħtihom u m'għandhomx jituklura. Storikament hekk kien. Kristjaneżmu huwa dak illi bena sptarijiet, skejjel għall-edukazzjoni, attenzjoni l-batuti u l-foqra, illi emanċipa il-nies mill-iskjavitu, fejn qabel kien hemm l-iskjavi bl-influenza tal-Kristjaneżmu, dak l-iskjavi kisbu l-libertà tagħhom. Il-Kristjaneżmu kien dak illi tema u ħassieb u ndokra r-romol u l-iltima. Liema reliġjon oħra għandha dat track record. Semmuli intom, liema. Il-Musulmani, illi kull fejn marru bis-sejf. Umbagħad jidrilkom qed m'hemmx tabella li turi fiċ-ċar f'liema direzzjoni jdu mmorru. M'hemmx tabella. Ġesu, il-ministeru tiegħu, il-modrija tiegħu, issa l-mandat tiegħu. Meta jara din is-sitwazzjoni, jgħid il-ħsad ta' bilħaq kotran, imma l-ħaddiem huma ftit. Mela tolbu lil sit il-ħsad biex jibgħat il-barra ħaddiema fil-ħsad tiegħu. Il-ħsad huwa ġudizzju. Vera? Huwa ġudizzju tal-Alla. Li Alla għax huwa Alla ġust u tajjeb bil-fors ikollu jiġġudika l-bniedem. Bil-fors. U quddiem dan l-ħsad huwa kotran. Araw kemm nies qed jitwieldu fid-dinja, vera? Huwa kotran. Ma l-ħaddiem huma ftit. U din hija l-sfida tagħna, sfida urġenti. Ġesu qed jagħtina dan mandat minħabba l-qagħda mitlufa tal-bnedmin. Tal-bnedmin li jagħmlu lil nfushom. Tal-bnedmin li jaslu għal konklużjoni opposta. Ġesu qed jibgħatna bħal ħaddiema tiegħu biex nikkonvinċu lin-nies, nipperswadu lin-nies. Hemm tabella. Hija tabella valida, hija tabella korretta, imxi fid-direzzjoni tagħha. Għax aħna wkoll jeħtieġ nidru quddiem it-tribunal ta' Kristu sabiex kull wieħed jirċievi l-kompensa għal ħwejjeġ magħmulin fil-ġisem. Sew il-ħwejjeġ li jkun ipprattika, skont il-ħwejjeġ ikun ipprattika, sew jekk tajjeb inkella ħażin. Mela billi nafu l-biża tas-sit aħna nipperswadu lin-nies jgħid l-Apostol Pawlu. Ma jistax jonqos billi ma nagħmluhiex din. Iridu nipperswadu lin-nies u ngħidulhom hemm tama. Hemm tama. Alla qed joffri l-ħniena tiegħu lejna. Dal-mandat li Ġesu tagħna jeħtieġ ikun imwettaq bil-metodi divini, bil-metodi tal-Alla stess. Għamlu petizzjoni lil sit il-ħsad ħalli jibgħat il-barra ħaddiema fil-ħsad tiegħu. Itolbuh il-Alla biex jibgħat il-ħaddiema fil-ħsad tiegħu. Itolbuh għal nies mitlufa. Dik is-sija li nagħmlu darba fil-ġimgħa fejn itolbu flimkien, wieħed jitaxxaq min qed jitlob għal dik it-tal persuna, l-oħra titlob għat tali persuna, l-oħra tali persuna.
Vera, nies eżies li għal-poġġjon fuq qalbna biex nitolbu għalihom ħalli bħalna jarfu li min jagħtik it-triq it-tajba biex jimxu fiha. Triq dejqa li twassal għal-ħajja. Nitolbu għal-mitlufa. Pawlu jgħid l-aħwa xewqet qalbi u l-petizzjoni tiegħi l-Alla għalihom hija s-salvazzjoni tagħhom. Qed jgħid għall-Lut li tant kienu reliġjużi però kienu omja. Ma rfux li l-istess Messija tagħhom mibgħut fosthom. Itolbu. U mbagħad ukoll nilħquhom aħna nfusna. Ma nistax nitolbu mula jibgħat il-missjonari. Aħna nfusna missjonari. Bħalma l-missier bagħat lili Ġesu jgħid lid-dixxipli mhux il-xi ftit minnhom, bħalma l-missier bagħat lili hekk jien nibgħat lilkom. Ħaddiema fil-ħsad tiegħu. Meta bilħaq niltaqgħu Alla u nduqu l-ħnina tiegħu. Ma nistgħux ma nagħmlux bħal ma għamel Iżajja. Meta qallu Iżajja. Hawn jien. Ibgħat lili. Kif billi tagħti dak il-ktejjeb il dak li jkun. Dak il-patt il-ġdid dak li jkun. Kelma ta' tama lill-ieħor. Nilħquhom aħna nfusna. Sajjieda tan-nies. Ġesu mhux biss salvana, imissa qiegħed jinkarigana, jagħtina l-qawwa, jagħtina l-imħabba u l-kumpassjoni tiegħu fina għal ħaddieħor biex nilħquhom. Minkejja ħajkun hemm nies iva illi ħajdulna u jgħajruna bħalma għajru l-Ġesu. Ma dik nistennewha u nippretenduha. Imma għal maħturin tal-Alla fġieħ il-maħbubin tal-Alla ejn nilħquhom għadhom fi stat ta' telfien, nilħquhom bil-kumpassjoni tal-Alla.